Waqt il-50 jum fil-ġuri ta' Jürgen Fenech mixli bħala l-mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia lura fl-2017. Il-prosekuzzjoni bdiet tindirizza lill-ġurati għall-aħħar darba permezz tar-replika tagħha wara l-difiża wkoll qalqet l-indirizz tagħha. Dan ifisser li l-ġuri issa daħal prattikament fl-aħħar fażi tiegħu. Il-ħamis l-avukat Anthony Vella qal prosekuzzjoni beda billi jikkwota kliem Jürgen Fenech stess mill-passat, inkluż li lili ma jmissni ħadd. Dr. Vella qal li din hija turija ta' kemm Fenech kienet jipprova jixtri l-ġustizzja. Saħaq kif il-ġurati għandhom jiddeċidu bla biża' jew favur jekk hux minnu li Fenech ordna l-qtil ta' Caruana Galizia. Il-prosekuzzjoni qalet li l-kasu mibni fuq ix-xhieda ta' raġel li jgħix minn ġewwa dak li seħħ, b'referenza għal middleman Melvin Toma, li wkoll beda jirrikordja l-konverzazzjonijiet minħabba li beda jibża għal ħajtu. Dr. Vella qal li f'dawn ir-recordings Fenech instama jammetti l-ħtija tiegħu li ħallas ammonti kbar ta' flus u li kellu konverzazzjonijiet fuq signal. U saħaq ukoll il-ġurati għandhom jagħmlu deċiżjoni abbażi il-provi li tresqu. Dan fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija brabta mal-każ għadhom għaddejjin, għax ġie mitlub li l-inkjesta tibqa' miftuħa minħabba terzi persuni li setgħu kienu involuti. L-avukat Vella qal li l-ġurati għandhom vantaġġ għax matul il-ġuri semgħu żewġ tipi ta' Jürgen Fenech, dak li xehed fuq il-pedana u dak li nstema fil-konverzazzjonijiet ma' Toma. Il-prosekuzzjoni saħqet li mhux għax sempliċement xehed Melvin Toma, kliem għandu jitqies bħala Vanġelu, iżda ħeġġeġ biex il-ġurati jevalwaw ix-xhieda tiegħu bl-istess mod kif jevalwaw xhieda oħrajn. Saret referenza wkoll għal proklama li ngħata Tewma fejn Dr. Vella qal li din tingħata biex tinkisser l-omertà bejn il-kriminali u jissolva l-każ. Iddiskriva l-proklama bħala mannara fuq ras min joħda, għax jekk inqabad jikdeb jiġi friskju li jitlifa. Għaldaqstant Dr. Vella qal li Tewma għandu kull inċentiv li jgħid il-verità. Dr. Vella qal li Tewma ma kienx jaf li se tasal ġurnata fejn dawn ir-recordings jinstamaw fil-qorti, iżda għamilha għax kienet l-aħħar assigurazzjoni biex jipproteġi ħajtu. Ġie spjegat ukoll li l-akkużat qatt ma spjega kif skontu Keith Schembri u l-mandant, minkejja li sostna dan b'mod persistenti. Il-prosekuzzjoni wkoll qalet li d-difiża talbet tal-qatt ta' konfronti bejn l-akkużat u persuni oħrajn li semmew, inklużi Keith Schembri, it-tabib Adrian Vella, Johan Cremona u Melvin Toma, li baqgħu ma seħħewx. Sa dan it-tant qabel ma bdiet ir-replika tal-prosekuzzjoni d-difiża qalqet l-argumenti tagħha fejn l-avukat Charles Merċieqa talab lill-ġurati biex jagħmlu ġustizzja u jirritornaw b'verdett ta' mhux ħati lill-akkużat. Eżatt wara d-difiża tellet l-aħħar tliet xhieda, wieħed minnhom ir-rappreżentant tal-Konsorzju Electrogas, Chris Frendo, ġie mistoqsi dwar l-episodju tal-leaks li ħarġu, partikolarment minn Daphne Caruana Galizia. Fil-kontroeżami tiegħu Frendo qal li fl-2017 ma kienx hemm atmosfera ta' inkwiet fil-kumpanija għalkemm resqu kwerela biex issir investigazzjoni. Waqt li qal li mhux accountant u għalhekk ma setax jgħid jekk il-kumpanija kellix impatt finanzjarju minħabba leaks, tanna li sa fejn jaf il-każ ma fetwax it-tħul tagħha. Il-ġuri jissokta il-ġimgħa filgħodu.